il-persuna hija dejjem relazzjonali. Jiġifieri inti tikber fir-relazzjoni mat-tifla, inti tikber fir-relazzjoni mal-mara, inti tikber fir-relazzjoni mal-kollegi, inti tikber fir-relazzjoni mal-ħbieb. U dawn ir-relazzjonijiet l-istess mistoqsi, l-istess punt li qajjimtna fit-terapija li inti għalkemm tkun it-terapista qed tipprova tgħin il-persuna l-oħra, fir-realtà f'dik ir-relazzjoni nnifisha intu wkoll tikber. Jiġifieri there is this mutuality. U in some way, shape or form, this mutuality isa tieħdok pass il-qudiem. Jiena nista' nsejħilha li it makes you closer, tqarbek tgħid bil-Malti, lejn is-sens divin se jaħdu li trid. Ma di li fil-bidu kont qed nsejħilha xi ħaġa kbar. Tista' sejħilha l-univers, sejħilha li trid, imma hemm traġiet. Ħalla qabad il-kunċett ta' tikber. Iva, jaġobni ħafna il-kunċett. Għax inti għat li inti tikber f'relazzjoni ma' ħaddieħor. U hija marbuta wkoll ma' dak li kont qed ngħid fuq iċ-ċivilizzazzjoni. Ċivilizzazzjoni issa dejjem qed tiżviluppa. Isom l-istess kunċett qed jidwuma fuq livelli differenti sewwa. Tikber, imma mlejxiex, fejn sejjer? Trid ir-risposta teoloġika? Imma risposta teoloġika hija risposta sempliċi. Jiġifieri, once again, ir-risposta teoloġika hija li tikber lejn Alla. Għaliex? Għax ir-risposta it-teoloġija. Ma tista' tieni ir-risposta teoloġika li għalhekk qed ngħidlek, it can seem like jista' jiddiġerija xi li huwa agnostiku. Ma sibx li għadni Madonna naħseb li sir kredenti. Ara, ir-risposta teoloġika nisranija hija sempliċi immens u nirrepetija fil-klassi miljun darba kuljum qed neżaġera ma forsi mhux biss. Għax hija dan is-sens ta' why do we exist? Issa tara int il-mistoqsija mill-lat ieħor. Għalfejn jien twilidt, għalfejn twilidt int, għalfejn neżistu, għalfejn teżisti l-umanità. Sewwa. U teoloġikament hemm mistoqsija hemm risposta waħda u sempliċi. Għax Alla kkrea, għaliex għax Alla jħobb. Issa, Alla jħobb u allura krea. U meta krea, imma dan il-punt, ikkrea wkoll il-bniedem li għandu wkoll libertà bħal Alla li jħobb. Allura il-punt tal-eżistenza jiġi li l-bniedem jitgħallem jikber li jħobb il-Alla. Very simple. Very simple. Ġifieri aħna fir-realtà għalhekk relazzjoni għax nitgħallmu inħobbu. It's very simple. Jiġifieri l-evoluzzjoni fil-ħajja tal-bniedem mill-lat teoloġiku hija il-kapaċità li dejjem iqawwi jew isaħħaħ il-kapaċità tiegħu li jħobb. Jiena kieku jkolli nipprova niddistilla b'mod uber sempliċi iva hekk nippreżenta. Li titgħallem. Mod mhux uber sempliċi? U le, mbagħad il-punt mhux uber sempliċi tista' toqgħod titteoloġizza u din imħabba iktar milli titteoloġizza. Anzi, ħannoħdok waħda. Toħodha fil-prattika hemmhekk tiġi l-affari mhix sempliċi għax inti faċli tajt tħobb imma l-imħabba hija komplessa immens. Għamin kif se jirnexxielek tħobb pereżempju l-min għamillek id-deni. Imma dak il-punt li tħobb li inti titgħallem tħobb anke dak li ma tantx tixtieq tħobb. Mela tlaqna.